Malta għandha l-ħames l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Statistika tal-Eurostat turi li f'Jannar li għadda ir-rata ta' qatt f'pajjiżna kienet ta' 3.4%. Dan ifisser li kienet 4% inqas mill-medja Ewropea. Kienu biss ir-Repubblika Ċeka, il-Polonja, l-Olanda u l-Ġermanja li ġew qabel pajjiżna filwaqt li l-aktar pajjiżi brata ta' qatt għolja kienu il-Greċja, Spanja, l-Italja u Franza. Fil-fatt l-ogħla rata ta' qatt fi stat membru laħqet is-16.5%. Intant statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li fir-raba' kwart tas-sena l-oħra id-dħul industrijali żdied b'1.7% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. L-NSO qal li bejn Ottubru u Diċembru li għadda kien hemm żieda ta' 10% fl-affarijiet li jinxtraw mill-konsumaturi u żieda ta' 1% fix-xiri tat-tagħmir għall-industrija tal-manifattura. L-istatistika spjegat ukoll li l-pagi industrijali żdiedu b'1.3%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.